Ġew ippreżentati l-warrants lil 104 avukati u żewġ prokuraturi legali ġodda wara li wrew il-kompetenza tagħhom li jeżerċitaw il-professjoni legali. F'ċerimonja fil-Berġa Tarragona, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard awgura lill-avukati u l-prokuraturi legali ġodda waqt li għamel apoloġija għad-dewmien li kellhom għal din il-preżentazzjoni u wkoll ta' rendikont ta' dak li wassal għal dan id-dewmien li sejjaħ bħala inaċċettabbli. Il-Ministru spjega li qatt ma seta' jaċċetta l-mistoqsijiet li kienu parti mill-proċess li l-Kumitat tal-Avukati u l-Prokuraturi Legali kienu qed jistaqsu lil dawn il-persuni biex ikunu jistgħu jieħdu l-warrant. Diverġenza fuq it-tip ta' mistoqsijiet li ħajġu mistoqsija lill-applikanti jiena kien tal-fema tiegħi li ħud minnhom kienu invażivi għaliex fost l-oħrajn kienu qed jistaqsu l-istudenti jew l-applikanti għax fl-aħħar mill-aħħar lestew mill-perkors edukattiv jekk għandhomx ma nsemmu xejn diżabilità fiżika, jekk fl-aħħar 10 snin kellhom xi problemi ta' alkoħol jew droga, jekk kwalunkwe kwistjoni ċivili li anke titratta sitwazzjonijiet familjari ta' natura legali. U għalija dawk kienu sitwazzjonijiet inaċċettabbli. Il-Ministru qal li minn barra hekk kien hemm tkaxkir tas-saqajn mill-Kumitat fejn matul is-sajf lanqas sar l-ivvettjar fuq l-applikanti. Il-Ministru fakkar li f'Awwissu li għadda bat ittra lil dan il-bord fejn insista li dan id-dewmien hu inaċċettabbli. Hawn żied jgħid li bħala Ministeru ġew offruti wkoll ir-riżorsi kollha biex ikunu jistgħu jassistu lil dan il-bord u qal ukoll li tali sitwazzjoni ma tistax tirrepeti ruħha għalhekk tenna li se jkun qed iressa emenda legali li fost l-oħrajn jistabilixxu terminu ġust ta' meta jsir il-proċess tal-fit improper mill-Kumitat tal-Avukati u Prokuraturi Legali. Emendi legali li jipproponu il-fatt li jkun hemm termini stabiliti fil-liġi ta' meta għandu jitwettaq dan il-proċess u li jipprovdu wkoll f'sitwazzjoni ta' deadlock li jipprovdi mekkaniżmu ta' anti-deadlock biex ma nħallux dawn il-proċessi amministrattivi ixekklu jew jippreġudikaw il-perkors professjonali ta' bda persuna. Il-Ministru għall-Ġustizzja ringrazzja lil dawk preżenti li għażlu l-bilħiliet u l-erf tagħhom jidħlu għal professjoni li se tkompli ssaħħaħ il-ġustizzja f'pajjiżna. Il-ċerimonja kienet indirizzata wkoll mill-Prim Imħallef Mark Katkuti, Dr. Peter Fenech bħala l-President tal-Kamra tal-Avukati u l-Prokuratur Legali Gerald Bonello f'isem il-Kamra tal-Prokuraturi Legali. Preżenti wkoll kien hemm l-Avukat Ġenerali Dr. Victoria Buttigieg, il-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ġustizzja Johan Gallia, l-Amministrazzjoni tal-Aġenzija tas-Servizzi tal-Qrati u rappreżentanti tal-Kamra tal-Avukati.